li mallem divin Ġesu Kristu ġie fid-dinja biex jgħallimna it-triq li tieħu għal-ħajja ta' dejjem. Infatti il-missier mis-sema bejn intom tafu Mosè u Elija il-kas tat-Tabor. Vuċi mis-sema ħarġet. Danu li ben tiegħi maħbub li jiena fih taxxat. Ibtħu bil-nejkom. Lilu isimaw. Lilu isimaw. Isimaw u għabduħ. Dik il-kelma, lilu isimaw. Alla l-missier id-desinjaħ mallem wieħed tana bnedmin. Għalek leħen il-maħbub ħut il-aziz. Dawk is-sentenzi meħudim mill-Evanġelju, il-klim ta' Kristu. Li fjom erf li bil-wis il-ħat ma jfissru. Leħen il-maħbub, l-uniku teżor li jaw fis-soċjetà. Teżor għaw fuq din l-art. U dat teżor ħadd ma jfittxu ħuti. Ismiħ tal-leħen il-maħbub. Sentenza waħda timlik b'ferħ, ferħ illi ma jistax ikun li mis-sema. U mux tal-leġan, San Pawl għalilna diġan li min mandux l-Ispirtu ta' Kristu, dana mhuwiex ta' Kristu. Min mandux l-Ispirtu ta' Kristu, dana mhuwiex ta' Kristu. U jekk mhuwiex ta' Kristu għajdu li ta' minu ħuti. Għandek fejk inti l-Ispirtu ta' Kristu, għal xin nisa għasjabu ġiebiri l-Ispirtu ta' Kristu. L-Ispirtu ta' Kristu hija il-manjera li bija għax Kristu. Bħala bniedem Kristu kien suġġett bħal bnedmin l-oħra li għamel id-dmirijiet tiegħu li huma tlieta. Kull bniedem li jiġi fid-dinja għandu tliet dmirijiet xi kompli, xi temm. U meta jmut, kull bniedem jiġi iġġudikat fuq dawn l-dmirijiet. Jekk temmhomx, iva jole. Kristu ġie fid-dinja biex jgħallimna nosservaw dawn it-tliet dmirijiet. Lilu isimgħu għalilna l-Missier Etern, il-vuċi mis-sema, dan liben maħbub tiegħi li biħjina taħxat. Lilu isimgħu.